Wasanna fit-tieni kmandament, kmandament interessanti ħafna għal Malta u għal mument kont qed naħsibha nagħmlux it-tieni u l-ewwel flimkien, imma mbagħad raġabdieli għad aħjar nagħmilhom separati. Għattikom daqsxejn storja, stampa. Kieku jkolli, taf inti ħafna nies joħorġu l-wallet u jkollhom tratti fih biex tal-familja. Immaġina kieku noħroġ il-wallet jiena u jkolli tratt ta' mara, mhux Silvja fih, u x'taħsbu li tgħid li Silvja kieku tara dal-tratt. U mbagħad jien ngħidilha le, għawet nżommu għax daqsxejn iktar ħelwa minnek u tfakkarni fik. X'taħsbu li tgħidli? Barra? Tili ġoħal ħanara, x'taħseb li tgħid? Titħaq qiegħda kieku ma żomma. Hija stampa, veru. Imma meta aħna nagħmlu xbija jew idolu ta' Alla, hekk qed nagħmlu, qed ngħidulu wara għamilna xi ħaġa ma le ta' biex tfakkarna fik. Ma ridikola u veru li jiena ikolli tratt ta' mara oħra biex ifakkarni f'Silvja? Ma tagħmel sens. M'għandix bżonn li jkolli tratt u għalfejn taħsbu li tieħu għaliha Silvja. Tieħu għaliha għax tħobbni u ma trid taqsamni ma' ħadd. U Alla l-istess. Iħobbna u ma jrid jaqsamna ma' ħadd. Mela hawnhekk għandna żewġ affarijiet. Għandna il-fatt li nagħmlu xbija jew immaġni. U il-fatt li l-Alla naqsmuh ma' xi ħaġa oħra. Il-kmandament irridu narawh doppju minn dawk iż-żewġ naħat. Ejja naqraw il-kmandament. Esodu kapitlu 20, vers 4 u 6. Jgħid hekk. La tagħmel ebda xbija minn quxa għalik, jew xbija ta' xi ħaġa li hemm fis-sema minn fuq, jew li hemm fl-art minn taħt, jew li hemm fl-ilma ta' taħt l-art. La tmilx qudiemhom u la tqimhomx, għax jien il-mulej Alla tiegħek, Alla Għajjur li nħallas il-ħażen il-missirijiet fl-uliet sat-tielet u r-raba' nisel ta' dawk li joboduni. U nagħmel ħniena ma' eluf minn dawk li jħobbuni u jħarsu il-kmandamenti tiegħi. Mela innutaw li hija l-imħabba. U kultant tnejn li jinħabbu tara armonija kbira u tara attrazzjoni. Appena dik l-imħabba tonqos u xi ħadd minnhom jibda jwarrab lill-ieħor, dik l-armonija tispiċċa. Ikun hemm disgwid. Saħansitra nafu li kien hawn min qatel minħabba dawn l-affarijiet. Għalfejn? Għax meta inti tikser dik il-bond tal-imħabba, hija xi ħaġa gravi, xi ħaġa li l-parti l-oħra tweġġaħħa ħafna. U dak li qed jgħidilna Alla hawnhekk, ma x'inhu idolu? Meta tħares lejn il-dizzjonarju u tfittex il-kelma idolu, bl-Ingliż jgħidha hekk: an image or representation of a god used as an object of worship. Mela, figura jew stampa ta' Alla li qed tuża biex tqim. Okay? U mbagħad hemm meaning ieħor li huwa xi persuna li inti tammira u tixtieq issir bħala idolu. Okay? Xi kantant li tixtieq issir bħalu. Jalla l-kol kemm aħna nagħmlu l-Alla veru lil Ġesu idolu tagħna u ngħidu rridu nsiru bħalu. Dik hija xi ħaġa sabiħa kieku. Imma il-problema ta' l-idoli jew ta' xbijat hija li qegħdin indefsu lil Alla fil-ħsieb tagħna. U inti impossibbli li Alla li huwa etern, Alla li huwa omniprezenti, jiġifieri qiegħed kollu mkien. Alla li huwa omniscienti li jaf kollox, li inti bħala persuna tagħmel xbija tiegħu. Aħna nafu li Alla
ma rridx laqqas xbijat tiegħu. Madankollu ma rridux jisimgħu mill-imħalfin tagħhom. Iżda marru jiżnu, jiġifieri jagħmlu adulteru, jagħmlu żena ma' alla toħra u tawhom qima. Twarbu malaj mit-triq li missirijiethom kienu jimxu fiha li jisimgħu mill-kmandamenti tal-mulej. Jiġifieri il-imħalfin qed qegħod insemmu fil-bidu tal-istorja tal-Lut, fejn dawn ma semawx minn dawk li kienu fuqhom u jgħidlek marru u x'jgħid. Jagħmlu adulterju, jiżnu. Jiġifieri fit-Testament l-Antik speċjalment Alla qed iqabbel li inti tmur wara xi ħaġa oħra u mhux li hu bħala li qiesek ksirt il-bond ta' żwieġ u għamilt adulterju. Ovvjament adulterju spiritwali. Atti kapitlu 17, vers 29, jgħidlek. La darba mela aħna nisel Alla, ġifieri qed jispjegalna Pawlu aħna ġejna maħluqin u ġejna minn Alla, m'għandniex naħsbu li d-divinità tixbaħ lid-debb jew lil-fidda, jew lil-ħaġar imnaqqax bis-sena u bil-ħsieb tal-bnedmin. Mela nispera li nnotajtu hawnhekk f'dawn iż-żewġ tifrus li għandna iż-żewġ punti li għattilkom. Li tmur wara Alla ieħor jew xi ħaġa oħra li tfixklek mill-mixja tiegħek wara Alla, jew inkella li tagħmel stampa jew xbija ta' Alla. Wieħed qed jgħid marru wara Alla u l-oħra qed jgħid isma' jekk aħna femna l-Alla u minnu kif nistgħu naħsbu li d-divinità tiegħu nistgħu nagħmluha tad-deb jew tal-fidda. Ma jistax ikun. Dak li qed jgħidilna Pawlu l-Apostlu. Aħna nafu għax mill-bidunet Alla mela ċara li ma jrid lil ħadd jagħmel xbija tiegħu. Issa, ironika l-istorja għax meta Alla kienet jgħid dawn l-affarijiet lil Mosè, insomma ironika, jien naħseb kien jaf, Mosè ma kienx jaf x'inhu jiġri, imma Alla kien jaf x'inhu jiġri, waqt li qed jagħti l-kmandamenti lil Mosè, nafu li il-Lut li kienu fit-tarf isfel tal-muntanja kienu appuntu qegħdin jagħmlu xbija. U li xbija li kienu qed jagħmlu ma kienux qed jagħmlu għal Alla fals, tinsewx. Li xbija jekk tinnutaw u taqraw l-istorja f'Esodu jgħidlek nagħmlu xbija għall Alla li ħariġna mill-Eġittu. Imma Alla ma rridx laqqas xbija tiegħu innifsu. Araw daqxew Deuteronomju kapitlu 4, vers 15 sa 18. Deuteronomju kapitlu 4, vers 15 sa 18. Alla tikkellem il-Mosè u qallu ħarsu mela tajjeb lilkom infuskom għax intom ma rajtu ebda sura dakinhar li kellimkom il-mulej f'Ħoreb minn ġo nofs in-nar. Għalfejn ma raw ebda sura. Għalfejn Alla ma ħallihom jaraw xejn. Għalfejn ħajajdilhom issa li ma titħassrux u tagħmlu għalikom xi immaġini skolpita jew xi sura ta' xi idolu jew xbija ta' xi raġel jew ta' mara. Vers 17. Jew xbija ta' xi bima li hemm fuq l-art, jew xbija ta' xi tajra li ttir fl-ajru, jew xbija ta' xi ħaġa titkaxkar fuq l-art, jew xbija ta' xi ħuta li hemm fl-ilma taħt l-art, u wara li ma terfax għajnejk lejn is-sema u x'ħin tara x-xemx u l-qamar u l-kwiekeb u l-eżerċtu kollu tas-sema tinġibet lejhom u tqimhom u taqdihom dawk il-mulej qassam lill-ġnus kollha taħt is-sema kollu. Okej, mela ġifieri naħseb jiena jekk taqrawh dan u tarġgħu tmorru, tarġgħu taqrawh. ċar li Alla ma jridx li aħna nagħmlu xbija tiegħu. Għalfejn, għax kwalinkwa xbija li jiena, Edwin, inti, nista' nipprova nimmaġina u nagħmel ta' Alla tkun qed tagħmillu disrispett kbir. Nagħmilha sabiħa kemm nagħmilha, nagħmilha kbira kemm nagħmilha, nuża xi djamant jew ma nafxiex, ma jistax ikun li dak li nagħmel jien bħala bniedem sa jiġbor fih id-divinità kollha ta' Alla. Impossibbli. U l-kmandament dak li qed jgħidilna tagħmluhiex din il-ħaġa,
jiena ħafna akbar minnkom jew l-immaġinazzjoni tagħkom u allura dak li tagħmlu intom ma jwassalx laqqas tikka ħdej li jien. Imma aħsbu daqsxejn. Ix-xemx ġiela ħaristu lejha, jiena forsi ma ħadqgħodux ħarsu għax tagħmel ħsara. Ma meta titla' x-xemx, Malta kollha tixal. Bħalissa tħares li dak il-bib taf li hemm id-dawl barra. Meta tinżel ix-xemx, tafu kemm il-power station tibda taħdem u kemm il-bozza nixalu. Imma taħsbu li l-istess minn filgħodu għal filgħaxija. Id-dawl tax-xemx u l-power kollu li niġġeneraw aħna biex nagħmlu l-bozzos fit-triq u l-bozzos fid-dar. Nagħmlu l-istess dawl li tagħmel ix-xemx. U bl-istess mod, kif nista' jiena bħala bniedem billi ħlaqt bozza ngħid kemm jien kapaċi għamilt bozza li fid-dlam tagħmel id-dawl. Veru li tagħmel id-dawl, imma ħdejn ix-xemx laqqas biss tista' tibda tqabbilha. U l-istess mod jiena rrid nispjega u rrid ngħid, hekk Alla jekk nippruvaw aħna nagħmlu xi ħaġa u ngħidu din hija Alla, inkunu qegħdin impoġġu lil Alla ġo kaxxa. U meta npoġġu lil Alla ġo kaxxa, Alla ma jħux pjaċir. Fil-fatt jgħidilna li jirrabja ħafna. Anke qed neddedikawha lilu din il-ħaġa, xorta u sa jirrabja ħafna, bħalma Silvja kieku tirrabja kieku jien nagħmel tratt ta' xi ħadd ieħor fil-wallet tiegħi. Issa ħanilha kif inhi. Anke jekk ikolli tratt ta' Silvja, ukoll mhuwiex sostitut għal Silvja, ma nistax ngħidilha m'għandi bżonn ta' Silv għax għandi l-tratt. Ma nistax. U ma nistax jien noqgħod imbus l-tratt u ma nbux lilha. Ma tista. Issa, jekk għandi tratta Silvja, dak huwa veru. Tratta Silvja veru issa, dak huwa verità. Jekk ikolli tratt stampa xi ħaġa biex tfakkarni f'Alla, dak x'inhu? Gidba. Mhuwiex veru? Għax ma nistax ikolli tratt Alla. Ġieli għattilkom di, ma jien kont noqgħod il-Marsa qabel, u dak iż-żmien li kont noqgħod hemmhekk jiena kull festa dejjem bil-problemi għax ma kellhomx statwa. U speċi ma kinux bħal pajjiżi l-oħra joħorġu l-istatwa fuq saballithom u jmorru jduru u insomma fl-aħħar l-isqof tom permess li jagħmlu statwa. Issa għalfejn ma kellhom statwa għax il-festa tal-Marsa, il-parroċċa tal-Marsa kienet iddedikata lit-Trinità. U l-isqof kien jgħidilhom dejjem, Trinità ma nistgħux nagħmlu statwa tagħha, imma fl-aħħar ċeda. U għamlu statwa, u għamlu xieħ fuq tron, raġel nofsu arwin u ħamima. U qalu din it-Trinità. U mbagħad kienu kuntenti għax jaraw jgħidu kemm għandna statwa sabiħa. Kienu kuntenti għax setgħu jerfgħuha fuq spallejhom u joħorġu jmexxuha. Għas taf toħroġ weħeda ġifieri di, joħorġu jmexxuha. Ma kienu kuntenti. Imbasta għandhom l-istatwa. Kont ngħix fiha dak iż-żmien jien hemmhekk, ma jidhaw kienu jidhaw baqgħu. Imbasta għandhom l-istatwa. Imma kien hemm min ġenwin. U kien min issa ġenwinament kien imur quddiem din l-istatwa u jitlob. Min ġenwinament kien jgħid din l-istatwa tirrappreżenta tfakkarni fit-Trinità. Imma gidba. Il-missier mhux veru raġel xieħ. Ġesu, li min kien hemm, ma nafx min kien il-mudell, imma ma kienx Ġesu żgur. L-Ispiritu Santu mhuwiex ħamima, u għax darba niżel bħala ħamima fuq Ġesu, ma jfissirx li huwa ħamima. Imma qed nindunaw kemm aħna naqgħu fir-redikolu. Dak huma gidba, mhumiex veru. Alla qal ma ħallejtkomx tarawni, ġifieri laqqas trattijaw veru ma jrid. Għal ma jmurx jekk tarawni tagħmlu xi ġbieha. Ġifieri laqqas tratt le, iridna nadurawh fl-ispirtu u fil-verità. Ġifieri dik hija fil-qofol din il-ħaġa. Imma naraw issa illum biex dejjem inkunu prattiċi bħalma kont qed nipprova nkun f'kull kmandament. Illum aħna kif nistgħu niksruh dan il-kmandament? Forsi il-kmandament li nagħmlu stampa ta' Alla
ma nagħmluhiex. Forsi li nagħmlu xi ġbija imnaqxa ma nagħmluhiex. Imma hemm affarijiet oħra. Illum hemm affarijiet li jikkompetu ma' Alla u għalkemm forsi ma nsejħulhomx idoli, imma hemmhekk qegħdin ukoll. Waħda mill-affarijiet li illum kif naqbad ngħid, tikollna hija ix-xbija tagħna stess, aħna stess. U l-kmandament jista' jgħid, pa' speċi, tagħmilx lilek innifsek xbija. Jista' jgħid. Għax ħafna minna forsi nintilfu fuq dak li aħna. Nintilfu fuq x'għandna u x'm'għandniex. Nintilfu fuq ġisimna. Għaw min jagħti qima lilu nnifsu kull darba li jitla' fuq il-miżin x'tagħmel? Biex tintiżem biex tara kemm int qiegħed tajjeb. Biex tbaxxi rasek biex tara. Issa qed tagħti qima lilek innifsek hemmhekk. La tajjeb illum. Illum żdied daqsxejn. Ħannaqqaslu ftit illum. ċangatura inqas ċokkolata. Imma ħafna nies iktar sar jimpurtom minnhom minn kif jidhru huma, x'inhu ma jagħmlu huma, kif huma għaddejjin huma milli jagħtu qima lil Alla. Fi żminijiet tal-antik, jekk tiftakru ġieli rajtu xi ħaġa, kienu jagħmlu dawn l-allat il-Griegi. U dawn l-allat il-Griegi dejjem kienu jagħmluhom xi raġel immaskulat, b'xar daqsxejn twil, u speċi kulħadd jgħid bħal dak irrid inkun jiena, u jew hekk mara jagħmlu mara sabiħa, għalfejn għax l-idea ta' xi ħadd li huwa Alla hija xi ħaġa sabiħa. U illum m'għandniex dawn l-allat, illum għandna lil Ken u lil Barbie. Min irid ikun bħal Ken u min irid ikun bħal ngħidilkom. Jekk trid tkun bħal Ken, forsi b'daqsxejn training issir bħalu, ma bħal Barbie intom in-nisa m'għandkomx ċans, il-proporzjonijiet tagħha impossibbli. Imma kemm hawn min jintilef fuq dawn l-affarijiet u jinsa lil Alla u pjuttost ma jwaħħalx f'Alla li hu ma jidirx kif irid li jarah ħaddieħor. U dak tista' taqa' u tispiċċa li qed twarrab il-Alla u qed tiddedika iktar ħin lilek innifsek milli lill-Alla. It-tieni ħaġa li illum il-bniedem jagħmel bħala idolu jew bħala xi ħaġa oħra hija s-superstizzjonijiet. Kontu tafu li ma tmurx Malta ma nafx teżistix, imma l-Amerika żgur. Ma tmurx f'lukanda li hija iktar minn jinnaf forsi għandhom 15-il solar, taf intem ħafna lukandi kbar. Tafu li 13-il solar ma jeżistix. Jekk tara l-lift ikun hemm 12-14. Il-13 ma jeżistix. Għax jibżaw li ħadd ma jkun irid joqgħod fih. Bħal dak li qallu kull lukanda taqa' 13 biss ħajaqgħu l-oħrajn jibqgħu hemm. Imma dik hija realtà. Tafu li ħafna nies fuq l-ajruplan ma jkunux iridu joqogħdu fuq in-numru 13. Għax għal darb'oħra, it-13 biss ħajaqa' għandu xi eġekter u jtajrek. Jekk ħajaqa' 13 mhux se jaqa' kollha l-oħrajn kollha. Imma hawn min jaħseb fihom dal-affarijiet u għalfejn x'inti tagħmel hemmhekk? Hemmhekk kważi qed tajt, nemmen falla, ma fl-istess ħin nemmen li hemm qawwiet oħra għaddejjin madwar id-dinja, hemm qawwiet oħra għaddejjin madwar id-dinja, u dak huwa ħażin. Tafu li hawn ħafna dawk li jgħidulhom lucky charms. Meta inti qed iżomm lucky charm, x'inti tajt? X'inti tajt? Li hemm xi power ieħor għaddej. Mela għalkemm inti x'tagħmel idolu, imma lil Alla qiegħed twarbu u qed tajt hemm xi ħaġa oħra. Ġieli rajtuh dal-lucky charm saqajta fenek? Rabbit's foot? Insa dik mhux tajba qiegħda. Mela żomm rabbit's foot, tajt da biex iġib l-lakk. U x'lakk kellu dak ir-rabbit? Mhux jien darba tatni fejna Silvja minix nara tħass daħlet wara. Tatni, u meta konna arajjes, missiera qatt ma rid żewġ arajjes id-dar, allura jien kont noqgħod barra sakemm tiżżewweġ oħta.
Imma kont imur noqgħod bil-qiegħda fuq it-tarġa u Silvja tiraw nieżla u ġieli kienet niżżil li l-ikel. U darba niżlet li spalla ta' fenek. U jiena blaħli kont, meta kilta l-adma, u żommejta ta' kienet ilha għandi, ma nafx għamilt bi. Żammejta follak. Imma qed tirraġuna daqsxejn illum. Dal-miskin dal-fenek wara għandu ngħid kont naf kif joqtolhom missier Silvja, il-fnik, jiġifieri miskin ma tantx kien laki, biex tal-li ma kienx laki li miet biss, li spiċċa kilnieh. U jiena naħseb li din l-adma ħaġġib lill-fortuna. U kemm hawn min jaħseb din il-mentalità. Bħal tmur fuq karozza tal-linja, ma nafx għadhomx illum, imma kont tmur fuq karozza tal-linja, kważi kollha kien ikollhom nagħla ta' żiemel. Jien kont naħseb għax iħobbu żwiemel. Le, prima raġunament, nagħla ta' żiemel sa ġiblek il-fortuna. Ma nafx jiena, imma mhuwiex idolu, imma fl-istess ħin qed tifhmuni qiegħed tajt lill-Alla li hemm xi ħaġa oħra barra inti qed tagħmel il-power ħaġa oħra, l-oroskopju. Nispera li ma wħadd hawnhekk li kif iqum filgħodu l-ewwel ma jfittex huwa l-oroskopju, dik hija xi ħaġa kontrarju tal-Bibja. Għal darb'oħra forsi ġieli tkellimt ma' nista' jgħidu li ma jinek l-interess narah biex nar jaqtawx. U żgur li jaqtaw, kif jikbuha dejjem jaqtaw, ġifieri m'għandekx problemi, imma il-punt huwa li ħażin m'hemm mebda qawwa oħra, m'hemm mebda Alla ieħor, m'hemm ħadd xejn iżjed. U meta inti qed tagħti widden għal dawn l-affarijiet, x'qiegħed tagħmel? Qiegħed tgħid lill-Alla li jiena hemm xi ħaġa oħra barra inti li lili tikkontrollani. Deuteronomju kapitlu 18, araw x'jgħid. Deuteronomju kapitlu 18 minn vers 10 sa 12. M'għandu jkun hemm ħadd fostkom li jgħaddi lill-ibnu jew lill-bintu min-nar bħala offerta, jew wieħed li jobsor, jew wieħed li jagħmel il-magħmul, jew jeħber it-taħbir, jew saħħar, jew wieħed li jgħajjen, jew li jikkonsulta l-ispirti, jew jaqra l-fortuna, jew wieħed li jitħattet mal-irwieħ tal-mejtin. Għax dawn kollha li jagħmlu dawn il-ħwejjeġ jistmellhom il-mulej u minħabba dawn il-ħwejjeġ koroħ, il-mulej Alla tiegħek sa jkeċċihom il-barra minn quddiemek. Mela aħna li ngħidu kif Alla bat lill-poplu tiegħu u keċċa poplu ieħor mill-art. Għalhekk keċċih il-poplu ieħor mill-art għax kien midneb u kien jagħmel dawn l-affarijiet. U Alla ta' ċans anke l-popli oħra biex jindmu u meta nidmu ħallihom. Imma il-punt għalina llum ma jridniex li aħna inħarsu lejn dawn l-affarijiet. Għalfejn? Għax jekk inħarsu lejhom qegħdin ngħidu li hemm xi ħaġa oħra. Jekk inkunu superstizzjużi għax hemm xi ħaġa oħra. Hekk taqanna mera u tinkiser u ma doffi nibdew nibża, qed naħsbu li hemm xi ħaġa oħra. Kemm sellun u jien ma ngħaddix minn taħtu, jekk għaddiet xi qattuża sewda minn qudiemi jien naf hemm x'hemm. Ħanidok kif inhi. Anka issa dan ix-xahar. Bħalissa kollum kien riklami affarijiet fis-supermarkets Malta. Għadu mhux kbir daqs l-Amerika, imma Halloween kiber ħafna dal-aħħar ftit żmien. Biċċiet minnkom garantiku qas tiftakruh, imma dal-aħħar snin kiber hawn Malta ukoll. Ma rridux ninsew li Halloween l-istess qiegħed jiċċelebra spirti oħra, affarijiet koroħ, affarijiet tal-mewt. Fimt, ġiri, noqogħdu attenti. Mela, it-tielet ħaġa li nixtieq inkellimkom fuq hija l-għażliet tagħna. Jiena x'jiena nagħżel fil-ħajja. Illum sirna ġenerazzjoni ħanajda ma tifhmuni, consumeristika. Tajba tagħmel hekk tajda. Consumer driven. Moħħna biex nixtru, moħħna biex nonfqu, moħħna li m'għandix dik u m'għandix l-oħra. Taħdejja għandu hekk u jiena rrid bħalu. U allura l-għażliet tagħna, il-ħsibijiet tagħna qed ipoġġuna f'sitwazzjoni li l-Alla qed ngħidulu maħniex kontenti ta' b'dak li qed tagħmel magħna int,
ħanejnek daqsxejn jiena. U mingħajr ma rridu nitlu f'sitwazzjonijiet fejn lill-Alla warbuh biex nissodisfaw ix-xewqat u l-bżonnijiet tagħna. U hemmhekk ukoll qegħdin iwarbu lill-Alla l-aħwa. U rridu noqogħdu sebgħinej milli nagħmlu dawn l-affarijiet. Jekk inti ma tafx, ħanajda bl-Ingliż l-ewwel. If you don't know what you stand for, you will fall for anything. Jekk inti m'intix ċert minn dak li temmen fih, jiġrilek li temmen kollox. Kull ma jiġi xi ħadd ieħor jgħidlek temnu. Anka ċertu twemmin li għandna fil-knejjes evanġeliċi, fil-knejjes kristjani, ukoll qed ineħħi il-ħarsa tagħna minn fuq Alla. Tara servizzi u tara affarijiet fejn donnu l-iktar ħaġa importanti x'inhu jiġri fis-servizz. L-iktar ħaġa importanti għandniex xi fejqan, għandniex ħaġa tal-aġeb. Waqa' xi ħadd mal-art. Donhom dawk huma l-affarijiet importanti. Għodu attenti. Inti meta qed tmur servizz qed tmur biex tagħti qima lill-Alla. U ma tmurx biss biex nara kif sa ninqeda, nara kif sa nissodisfa din il-kilba li għandi għall-ispettaklu. Nkejri għal darb'oħra, noqogħdu attenti. Ma tal-istatwi m'hemmx fejn nitkellem fuqha, naħseb aħna li qegħdin ħawġew kollha naqblu li m'għandniex nagħmlu statwi. Ħaġa hawnhekk fil-Knisja tagħna sa fejn naf jiena ma jidhirlix, m'għandna salib imkien. Waħda mill-affarijiet li tul iż-żmien dejjem iddiskutejna għandniex ikollna salib vojt. Issa, salib qiegħed hemmhekk biex juri mod krudili ta' kif wieħed jittortura u joqtol lil xi ħadd. Imma peress li Ġesu miet fuq salib, meta tħares lejn is-salib ifakrek f'Ġesu. Issa, ħansaqsikom mistoqsija waħsbuha daqsxejn f'qalbkom. Kieku jkolli intik salib f'idejk. U ngħidlek itfgħu mal-art u taqbeż fuqu u bżoqlu tagħmilha. Hawn minnkom minn mhux biċċa njama. Hawn minnkom min jasal li jagħmilha. Jiena personali ħsibta. Ukoll isnejat le naħseb ma nasalx li naqbad salib u nobżoqlu u nitfgħu mal-art u nitfgħu taħt saqajja. Għalfejn. Forsi għax kif trabbejt, forsi għax kont naħseb li s-salib huwa xi ħaġa għalfejn. Ma x-salib ġibnieh li huwa sinonimu ma' Kristu. Jekk huwa xi ħaġa li tfakkarna fi Kristu, mela s-salib m'huwa xejn. Ħlief xi ħaġa simbolu li llum ifakkarna. Bħalissa hemm kwistjoni il-Kanada kienet kemm kien hemm kwistjoni fuq is-salib, għax ċertu postijiet għandhom is-salib imdendel, u kien hemm min qed jgħid li s-salib li qiegħed joffendini dik il-kelma, qiegħed joffendini. U l-Prim Ministru tal-Kanada qal le dak parti mill-wirt tagħna u mhuwiex simbolu Kristjan, huwa simbolu tal-wirt Kristjan tagħna. U bl-Ingliż ngħidu he got away with it. Ma neħħeħx minn hemmhekk. Ma r-realtà hi aħna niddependu fuq xi ħaġa li naraw. Niddependi jiena li nara xi ħaġa biex jiena nkun nista' nagħti qima. Dawk li jagħmluhom hekk jgħidulek isma' aħna nagħmluhom dawk biex jgħinuna nagħtu qima lill-Alla. Waqt tisma' il-Knisja Kattolika tispjegalek, hekk tgħidlek, dawk fil-passat in-nies ma kinux jifhmu, ma kinux jaqraw. Allura konna nagħmluhom l-istampi u l-istatwi ħalli iqimu. Il-problema hi li toqgħod attent li dik il-ħaġa li qed tgħinek tqim ma ssirx il-ħaġa li inti qiegħed tqim. U aħna dak li naraw f'Malta pereżempju, ma nafx pajjiżi oħra, ma f'Malta dak li naraw li n-nies qegħdin issa iqimu l-oġġett li suppost qed jgħinhom iqimu l xi ħadd li qiegħed hemm fuq. Ngħidlek għax Malta mhux biss statwi li jgħinhom iqimu lill-Alla,
u li jimu l-qaddisin ukoll. Imma ħaġa kera meta inti qed tagħti lil dik l-istatwa isek qima u naħseb tafu xirrid ngħid, statwi ta' Kristu fuq is-salib jew taħt is-salib hawn ħafna f'Malta. Ma meta tisma' n-nies jitkellmu, din iktar tiġbed nies minn din u l-istess statwa ta' Ġesu. Affarijiet li huma kont ngħid tad-daħħ, ma ħanajda tad-daħħ. Għax jekk inti dik l-istatwa tfakkarni f'Ġesu, m'għandix waħda tkun aħjar mill-oħra, x'ibda jiġri mbagħad. Imma dik mirikaluża u dik mhijiex. Bħal dak li qallu ġvil Ġesu minn fuq joqgħod jgħid ħanna raf li ħanidħol jiena. Le dika wiċċu mhux ħelu, ta' ħanidħol f'di. U nagħmel l-ġubijiet u nagħmel il-mirakli. Imma dika ma toġobnix. Hekk timmaġinawhom intom biex bil-forsi ħaġa irid jagħmel kieku Ġesu, affarijiet li ma jistax ikun. Aħna kirridu description stampa ta' Alla dispjaċini li Alla bħala Trinità ma tajinniex l-istampa. Alla kull ma għamel qal intom moħluqin fi ġbija tiegħi. Meta ġi Ġesu ġi bħalna. Fil-Kolossin jgħidlek li huwa l-ġbija ta' Alla li hu invisibli, ġifieri ma jidirx. Ġifieri kieku kellna aħna nħarsu ngħidu Alla kif irrevela lilu nnifsu. Irrevela lilu nnifsu fi Kristu. Lut kapitlu 1 vers 3 jgħid ġifieri Ġesu id-dija tal-glorja tiegħu. Iġbija perfetta tal-persuna tiegħu. Ġifieri meta nħarsu lejn Ġesu qed inħarsu lejn Alla. Dak li qalilna, imma kultant ngħid għalfejn ġi 2000 sena ilu, kieku ġi llum, kieku min jaf kemm il-selfie u postjon fuq Facebook u kulħadd jaf Ġesu kif inhu. Imma ġi dak iż-żmien, naħseb biex jagħmel l-istess ħaġa bħalma għamel Alla meta talb mandamenti biex ħadd minnkom ma jitħassar u jagħmel xi ġbija. Ġesu ma ġiex biex aħna nħarsu lejn ix-ġbija tiegħu, Ġesu ġi biex inħarsu lejn kliemu, biex inħobbuh u nobdu il-kmandamenti tiegħu. Ġesu ġi biex lilna jurina it-triq għal-antalla. U għal-inna sma, jiena qiegħataw biex nurikom li jiena l-verità, jiena l-ħajja, jiena it-triq u ħadd ma jista' jmur għand il-missier ħlief bija. Għalhekk ġi Ġesu, mhux biex aħna noqogħdu nagħmlu ix-xbijat tiegħu. Ġeremija kapitlu 10 vers 14 jgħid hekk. Kull bniedem u iblaħ ferfu. Ġifieri l-erf tal-bniedem u bluha f'għajnejn Alla għalfejn. Kull ħaddiem tad-debb jistħi mill-immaġini skolpita tiegħu għax l-immaġini imdewba tiegħu huma giddieba u m'hemmx nifs fihom. U jekk tfittxu daqsxejn fil-Testament l-Antik issibu ħafna fejn Alla jirridikola il dawk li jagħmlu l-istatwi. Salm 115, vers 4 sa 8. L-idoli tagħhom huma fidda u deb, xogħol idejn il-bnedmin. Huma għandhom fom, iżda ma jitkellmux. Għajnej għandhom, iżda ma jarawx. Widnej għandhom, iżda ma jisimgħux. Għandhom imnieħer, iżda ma jxommux. Idejn għandhom, iżda ma jaqbdu xejn bihom. Rijlejn għandhom, iżda ma jimxux. Laqas jitkellmu minn gerżuthom. Dawk li għamluhom huma bħalhom, hekk ukoll kull min jittama fihom. Ġifieri, meta tħares lejn l-Iskrittura, li tajt li Alla jieħu pjaċir b'xi statwa tkun ma nafx qed tagħti x-xemx bl-arbil. Qed titħaq bik innifsek. Għax l-Iskrittura turina fiċ-ċar li Alla ma jridhomx. Issa, ħarsu lejna. X'irridu nagħmlu? Forsi aħna ħatjin li hemm xi ħaġa li ntuha iktar ħin minn Alla.
jew milli hemm bżonn. Hemm xi ħaġa li f'ħajjitna intuha valur iktar milli jmissa. Kull ma rridu nagħmlu huwa nitolbu maħfra u nduru mit-triq tagħna. Ngħidu lil Mulej biex jaħfrilna u li mhux se narġgħu nagħmluha. Immaġinaw lil Ġwanni l-Battista qiegħed jammet in-nies. Issa jiena ma nafx imma mid-dera Ġwanni l-Battista kien ikellimhom in-nies li jiġu jitgħamdu u issu speċi x'qed tagħmlu, x'kontu qed tagħmlu. Imma immaġina kien hemm xi ħadd kieku illum jgħidulu wara Ġwanni l-aħjar li tagħmilha biex tħaffef u tammet iktar għamel mejda biex in-nies jiġu jgħidulna d-nubit tagħhom. U waħlu għamlhom ma' sidirhom u ma meta jiġu quddiemek tkun taf inti mill-ewwel. Ġwanni, idea tajba dik, veru, nifranka noqgħod insaqsihom. U għamlu l-mejda, mar l-ewwel wieħed, x'ismek, ċikku, x'għamilt inti? Għax libta lil-mara, adulteru. Waħdu l-tikketta. U dan dejjela għand Ġwanni, maġinawa da xejn. Mar ieħor, x'ismek inti, Peppi? X'għamil? Ħaġa ħaġa li ħallil. Waħlu l-tikketta, dan ħallil. Mat mar ieħor x'ismek, Joe, għallu insomma nħobb ngħid xi gidbalem giddib waħlu l-tikketta. U insomma, it-nubit kollha waħlina hawnhekk kollha sejri. U mbagħad ġie Ġesu. X'ismek? Ġesu. X'għamilt in? Xejn. Dnub kbir x'għamil? Xejn. Iwa dnub żgħir x'għamil? Xejn. Veru? Xejn. Għandu le. U dak għamillu xejn, ħallu tikketta. U mbagħad Ġesu mar idur. Joey, din it-tikketta tiegħek. Ċikku, din it-tikketta tiegħek. Peppi, din it-tikketta tiegħek. Oj, din it-tikketta tiegħek. U marant Ġwanni l-Battista għalli jiena tinġorri d-nubit ta' kulħadd. Għammitni issa. Dik hija l-maħfra. Dik hija xbija ta' Ġesu li rridu narraw aħna, mhux xi statwa, mhux xi salib, imma li Ġesu ħa id-dnub tagħna. Mitmiet difnu miegħu u aħna qomna għal ħajja ġdida. L-Iskrittura f'Rumani kapitlu 10 tajt: kull min jemmen fih ma jirox fil-mistħija. Bl-Ingliż qiegħda will not be disappointed. Ma jiddispjaċikx jekk temmen fih. U jekk għadek m'emminx fih illum, huwa l-mument li tajt iva jiena irrid nemmen f'Ġesu. M'għandi bżonn nara u nħares lejn xejn. Kull ma rrid inkun naf il-kelma tiegħu ħalli nżomma u nagħmilha. Xi tratt għandek fil-wallet tiegħek? Nispera li m'għandek post għal tratt ta' ħadd ħlief ta' Alla tiegħek. Metaforika. Għax mhux suppost ikollok tratt ta' xejn. L-imħabba tiegħi lejn Silvja tgħidli li m'għandu jkolli jew inħares qatt lejn mara oħra. L-imħabba tagħna lejn Alla għandu tgħidilna li m'għandna nħarsu qatt lejn xi ħaġa oħra li tista' telfinna il-devozzjoni jew il-mumenti intimi ma' Alla tagħna. Jekk għandek xi ħaġa li forsi m'intix ċert minnha. Għax aħna kultant ngħidu li dawn l-affarijiet ma rridux nagħmluhom, imma naf li ċertu nies id-dar għandhom ċertu affarijiet, forsi għandhom ċertu affarijiet tal-okkult, tal-witchcraft, lucky charms, jien naf jew għamilt xi affarijiet minn daw. Il-mument issa huwa li tajt mulej aħfirli u kif nasal id-dar jekk hemm xi ħaġa li għandi dubju fiha li tista' tkun xbija jew qed toħodli l-ħin minnek, jiena mhux toħodli l-ħin minnek, sorry, toħodli l-attenzjoni tiegħek, jekk qed nafda f'xi ħaġa oħra, jiena ħammur id-dar u inneħħiha issa. Hemm ħafna modi kif il-bniedem forsi anke fil-passat seta' jfittex
xi ħaġa oħra flok Alla. Nispera li aħna li qegħdin hawnhekk ħriġna minna kollha li. U llum nirringrazzjaw lil Alla li ġabna hawnhekk u li aħna nemmnu u nafdaw f'Alla wieħed li ma jrid ebda kompetizzjoni, bl-ebda xbija u bl-ebda tratt. U bl-ebda ħaġa oħra li tfixkilna il-ħarsa tagħna lejh. Nitolbu. Missier aħna nirringrazzjawk tal-kelma tiegħek, nirringrazzjawk li nistgħu niġu quddiemek b'mod spiritwali, nistgħu b'mod spiritwali nimmaġinaw pa maturina l-Iskrittura li nistgħu nitlu quddiem it-tron tal-grazzja. Nirringrazzjawk li nistgħu niġu għandek u nitolbuk maħfra bajnejna magħluqin. Ejna mulej ħalli ma nħallu xejn ifixkilna mid-devozzjoni tagħna lejk, mill-imħabba tagħna lejk. Ejna mulej ħalli l-imħabba tagħna lejk ma naqsmuha ma' xejn u ma' ħadd. Ejna ħalli nżommu ruħna bil-ħarsa spiritwali tagħna lejk, lejn Ġesu, lejn il-maħfra ta' dnub li hu provdilna. Jekk hawn xi ħadd li forsi għamel xi affarijiet li fixklulu l-mixja tiegħu ma' Alla, issa huwa l-mument li tajt mulej aħfirli. Jien irid ninbidel. Irid nindem u nimxi fi triqatek. Jekk hawn xi ħadd li jixtieq li jaċċetta lil Ġesu f'ħajtu jgħid iva mulej, jiena rrid nagħtik id-dnub tiegħi fuqek. Ħalli tieħdu fil-qabar u fil-qawmien narġa' nqum għal ħajja ġdida. Grazzi, Ġesu. Grazzi, Missier, ta' dan il-ħin li stajna nagħmlu flimkien dal-għodu, tal-kant, tat-talb u tal-kelma. Tlobdan f'isem Sin Ġesu Kristu. Amen.